il-lejla tajba lil kulħadd. Il-Knisja l-lejla bil-liturġija tal-ħatt il-palm u l-passjoni tal-mulej tibda il-ġimgħa imqazza, jew aħjar il-ġimgħa il-kbira, il-ġimgħa tal-akbar imħabba. Propju bil-liturġija tal-lum illi nibdew mill-lejla u nkomplu niċċelebraw għada, għajnejna u qalbna noħduhom f'Betfaġe minn fejn Ġesu jibda l-mixja tiegħu lejn Ġerusalemm fuq felu ta' ħmara lejn is-salib. Il-lezzja divina tal-lejla hija mmexxija wkoll mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Niskużaw ruħna jekk forsi mhux kulħadd kien fżad kmieni biżżejjed illi l-ħin inbidel b'sija minħabba li tmexxiet is-sija ftit tal-ġimgħat ilu. U għalhekk nħeġġukom tibqgħu magħna għal dan il-mument ta' talb illi se jibda issa permezz tal-kant mill-kor ejjew flimkien ma' daw kollha illi nġabru sabiex jilqgħu lil Ġesu bit-tixjir tal-palm u l-frijej taż-żebbuġ f'Ġerusalem aħna wkoll inkantaw Osanna lil bin David. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rid li s-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek atina li s-sabar tiegħu ikun ta' tagħlima lina u li jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. U meta wasal qrib Betfaġe u Betanja, ħdejn l-għolja li jgħidula taż-żebbuġ, bat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Morru fir-raħal ta' Biswietna, kif taslu, issibu felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom għalfejn qegħdin tħolluh, għejdulu hekk, il-mulej għandu bżonnu. Dawk li kienu mibgħuta marru u sabu kollox kif kien qalilhom. Huma u jħollu l-felu, is-sidien tiegħu qalulhom: għalfejn qegħdin tħolluh il-felu. U huma wieġbu għax il-mulej jeħtieġu. Imbagħad ġiebu l-felu lil Ġesu. Edu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuqu. Huwa u għaddej firxu l-imnatar tagħhom fit-triq.
X'in imbagħad kien qorob lejn in-niżla tal-għolja taż-żebbuġ. Il-kotra kollha tad-dixxipli bdiet tfaħħar lil Alla bajjat ta' ferħ u bleħenoli għall-leġubijiet kollha li kienu raw. U bdew jgħidu: Imbierek is-Sultan li ġej f'isem il-mulej, slim fis-sema u glorja fl-ola ta' smewiet. Xi wħud mill-Fariżej li kienu qalb il-folla qalulu: Mallem, ċanfarhom lid-dixxipli tiegħek. Iżda hu weġibhom u qal: Ngħidilkom li jekk jisktu huma jgħajjat il-ġebel. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nistgħu noqgħdu bil-qiegħda. U tinkom qed taraw graffit tal-ewwel seklu li jinstab fil-Palazz tal-Palatino ġewwa Ruma. Tgħidu li x'għandu x'jaqsam dan il-graffit. Għandu x'jaqsam ħafna għaliex għax hemm miktub Anexamenos jadura lil Alla tiegħu. Miktuba bil-Grieg. U fuq is-salib minn flok bniedem hemm ħmar, jew bniedem b'ras ta' ħmar. Fil-bidu meta instabet fis-seklu 17 fl-1800 u xi ħaġa dan il-graffit, ħafna ħasbu illi jista' jkun illi kien mod ta' kif ir-Rumani jgħaddu biżmien lill-insara. Imma llum kemm l-arkeoloġi kif ukoll it-teoloġi donhom qegħdin idawru l-idea. Għaliex għax jista' jkun illi veru. Ġesu fil-bidu tal-Kristjaneżmu kien identifikat mal-annimal tat-tabija, mal-annimal tas-servizz, mal-annimal tal-ubbidjenza, mal-annimal li lesti daru biex jerfa' il-piżijiet tal-oħrajn. U allura hemm din l-ambigwità, din l-ambivalenza f'dan il-graffit, f'din il-pittura. Illi fuq naħa qed taraw kif jidher u fuq in-naħa l-oħra hemm traskrizzjoni iktar ċara biex wieħed jinduna tassew xemm fid-dettalji. Fil-Vanġelu tal-lum il-ħmar jew il-felu jissemma almenu 5 darbiet. Huwa il-protagonista tas-silta li għadna kif smajna.
Għax Ġesu jiġi mhux fuq iż-żiemel qawwi tar-rebħa. Ġesu jiġi mhux bħala rebbieħ prepotenti u aggressiv kif kienu jagħmlu is-slaten, ir-rejiet, l-imperaturi wara li jirbħu xi gwerra. Imma jiġi kif jgħidilna l-profeta Zakkarija f'kapitlu 9 jiġi ġwejjed fuq ħmar. U l-profeta Zakkarija jistieden lill-belt ta' Ġerusalem kollha kemm hi biex tifraħ bint Sion għajjad bil-ferħ, ifraħ bint Ġerusalem, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u rikeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru tal-gwerra. Jeqret il-karru tal-gwerra minn Efraim u iż-żiemel minn Ġerusalem. Jinqeret il-qaws tal-gwerra u ixandar il-paċi lill-ġnus. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar, mixmara tal-Ewfrat sat-Trufijiet. U allura l-Vanġelu tal-lum permezz ta' din ix-xena ta' Ġesu illi jidħol f'Ġerusalem minn dawn iż-żewġ tirħula Betfaġe u Betanja rikeb fuq feru ta' ħmar turina kif jiġi il-mulej fil-ħajja. Minn dejjem hekk kien, hekk għadu u hekk jibqa'. Il-mulej jkun preżenti fl-esperjenza tal-istorja tagħna, ġwejjed rikeb fuq feru ta' ħmar bl-umiltà. Aħna ħafna drabi nistennew jew nippretenduh jiġi bil-qawwa. Pereżempju, nippretenduh jiġi bil-qawwa biex jagħmel ġustizzja fejn aħna ma nistgħux nagħmlu ġustizzja, jew fejn aħna nħossuna vittmi ta' inġustizzji. Nistennew jiġi bil-qawwa pereżempju biex iwaqqaf fiċ-ċiklu naturali, kultant tal-anzjanità, kultant tal-mart, kultant tal-esperjenza tal-ħajja tagħna. Nistennew jiġi bil-qawwa. Imma l-mulej kien għadu jibqa' jiġi fl-umiltà. Hekk niftakruh kif ġie fl-art ta' Betlem, tgħidu li x'għandu x'jaqsam. Għandu ħafna x'jaqsam. Għandha ħafna x'taqsam dik is-silta ta' kapitlu 2 mas-silta tal-lum ninsabu f'kapitlu 17 tal-Vanġelu ta' San Luqa. Fl-istess Vanġelu. Għaliex għax l-istess kliem li kantaw l-anġli fuq l-art ta' Betlem insibuh illum u jkantaw in-nies illum. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. U sliem fis-sema. Dakinhar l-anġli kantaw sliem fl-art. Il-mod kif ġie fil-kwiet, fil-ħemda, fl-umiltà, il-mod kif jiġi u il-mod kif ħadd irid jiġi. Dan hu l-istil tal-mulej tagħna, dan hu l-istil ta' Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Luqa ipoġġina mill-ewwel fil-kuntest ta' Ġesu li miexi lejn Ġerusalem. Ninsabu f'kapitlu 17 ta' dan il-Vanġelu u għal 10 kapitli sħaħ minn kapitlu 9 sal-kapitlu 17 niltaqgħu ma' Ġesu f'din il-purċissjoni, f'din il-mixja lejn il-belt ta' Ġerusalem. Interessanti ħafna kif jitlaq Ġesu, kif jibda din il-mixja. F'kapitlu 9, vers 52-53 niltaqgħu ma' espressjonijiet qawwin tas-sew. Jgħidilna San Luqa Ġesu dawwar wiċċu, mela dawwar id-direzzjoni, dawwar wiċċu, arras wiċċu, jew webbes wiċċu, jgħidilna San Luqa. Hemm preżenti kemm il-darba l-kelma wiċċ, webbes wiċċu, dar u jmur lejn Ġerusalem. Jiġifieri brieda, b'konsapevolezza, b'deċiżjoni Ġesu jibda dan il-vjaġġ li jdum 10 kapitli fil-Vanġelu ta' San Luqa biex imur Ġerusalem. U Ġerusalem x'kien se jsib? X'kien se jagħmel Ġerusalem? Ġerusalem kien se jilħaq il-milja, il-qofol tal-istorja tal-ħajja tiegħu. Flottja sħiħa tal-imħabba, l-imħabba totali, flottja tal-persuna tiegħu. U jekk aħna rridu nkunu veri, jekk aħna rridu nirriflettu ftit, nindunaw illi kull wieħed u kull waħda minna badna t-triq lejn Ġerusalem. Hekk kif twelidna, kull bniedem kif jitwielet jibda triq tal-lotja tiegħu totali, lotja tiegħu sħiħa li jisseħ meta nitilfu kull kontroll fil-mewt tagħna.
interessanti għax il-mewt ta' kull bniedem lotja sħiħa. Aħna ngħidu ta' ruħu, ħarġet ruħu. Interessanti għax fil-Vanġelu nsibu lil Ġesu li jiddeċiedi li jagħti ħajtu għax irid. Fil-fatt jgħidilna ħadd ma jieħodhi li ħajti, imma jien nagħtiha għax irrid. U jagħtiha mhux biss fil-mewt. U hawnhu s-sabiħ, u hawnhu l-messaġġ għalija għalik għall-lum, għall-ħajja tiegħi llum, għall-ħajja tiegħek illum. Illi jekk aħna nibdew ngħixu din lotja illum, il-mument tal-mewt ma jkunx serqa, ma jkunx diżappunt kbir, imma jkun kontinwità ma dak li ngħixu fil-ħajja. Lotja kontinwa tagħna fl-imħabba, fis-servizz, fil-qadi, f'dan il-Vanġelu rrappreżentat tajjeb fil-figura tal-felu, din lotja is-sejb il-milja tagħha irridu jew ma rridux, kull wieħed u kull waħda minna irid jew ma jridx, se jasal fil-mument fejn irid iħalli ħajtu, jagħti ħajtu, jitlaq ħajtu f'idejn ħaddieħor. Ara kemm hu veru l-Vanġelu, kemm għandu raġun Ġesu. Jaqbad it-triq lejn Ġerusalem u miexi quddiem l-oħrajn. Dan kollu u sinifikattiv, ifisser ħafna. Ġesu li jimxi quddiemna. Ġesu li warra jittajjeb li jimxi quddiem in-naċ tiegħu, li jagħti d-direzzjoni lin-naċ tiegħu. U meta wasal qrib Betfaġe u Betanja ħdejn l-għolja li jgħidula taż-Żebbuġ, jibgħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom morru fir-raħal ta' Biswitna kif taslu ssibu felu marbut li ħadd għadu ma rikeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Betfaġe u Betanja. U ma' żewġ tirħula li ma tantx huma l-bogħod minn xulxejn. Tajjeb li nifhmu ftejt illi ir-raħal fl-Iskrittura huwa sinjal tal-eluq, huwa sinjal tar-riġidità, huwa sinjal tar-rasibsa. Diffiċli biex tbiddel il-moħħ il-mentalità ta' raħal, waqt li l-belt fl-Iskrittura fil-Vanġelu b'mod speċjali is-sinjal tal-ftuħ, tal-apertura. Il-belt is-sinjal tal-aċċettazzjoni tal-ġdejd. Jerġa' Betfaġe u Betanja għandhom tifsiriet partikolari. Il-kelma Betfaġe li tinsab tas-sew rib Betanja madwar 3 mili l-bogħod minn Ġerusalem, it-tnejn li huma Betfaġe u Betanja, man-naħa t'isfel tal-għolja taż-Żebbuġ, man-naħa tas-sawt tal-għolja taż-Żebbuġ. Dawn iż-żewġ postijiet għandhom tifsira partikolari. Il-kelma Betfaġe tfisser ir-raħal tat-tina sterili, tat-tina li ma tagħmilx frott. U il-kelma Betanja tfisser ir-raħal tal-fqejr, ir-raħal tal-foqra. U verament, Ġesu jitlaq propju minn dawn iż-żewġ tirħula biex imur Ġerusalem, jitlaq minn dawn iż-żewġ postijiet li jirrappreżentaw lilna, lili, lil kull wieħed u lil kull waħda minna, aħna li aħna foqra u aħna li aħna sterili fil-mixja tagħna wara Ġesu. Aħna li jinsibuha bitqila biex tassew nagħmlu l-frott. Tiftakruh dak ir-rakkont ta' meta Ġesu propju aktar x'kien qrib Betfaġe, kien għadu ħireġ mit-Tempju ta' Ġerusalem u jsejb din it-tina u jippretendi li din it-tina tagħmel il-frott barra minn żmienha. Kienet kollha kemm hi weraq sabiħ, siġra sabiħa imma bla frott. U l-Vanġelu jgħidilna li Ġesu jisħitha lil din it-tina għax kienet sterili. Apparenza, paroli, forsi bħalma qiegħed nagħmel jien illejla, imma frott, esperjenza tal-ħajja, deċiżjonijiet ta' veru, ftejt. Il-qalb tagħna tibqa' kollha kemm hi l-bogħod mill-mulej. Jekk dawn il-ġranet, jekk Alla jrid minn għada nibdew nirriflettu mit-tnejn li ġej minn nhar għada wkoll, aħna naqraw il-qari tal-passjoni ta' Ġesu. Niltaqgħu mal-figura ta' Ġuda, li da pratikament qiegħed hemm mal-oħrajn, imma qalbu mhix hemm, qalbu hija fil-bogħod.
U dan huwa riskju kbir għal kull wieħed u kull waħda minna. Riskju kbir li jista' jkun li aħna nkunu hemm, nagħmlu bħalma jagħmel kulħadd, niċċelebraw l-Ewkaristija, forsi nitolbu, forsi nippruvaw ngħixu apparentement il-ħajja nisranija, imma l-qalb ma tkunx hemm. Il-qalb qiegħda x'imkien ieħor. Il-qalb titradixxi lill-imgħallem. Hija l-figura rrappreżentata mis-siġra tat-tejn sabiħa mimlija bil-weraq imma bla frott. U Ġesu hemmhekk ħdejn l-olja taż-żebbuġ jibgħat 2 mid-dixxipli mingħajr isem ma nafux min huma dawn it-tnejn. Interessanti għax fil-Vanġelu nsibuha darbtejn din l-iskema dan il-pattern. Ġesu jibgħat 2 mid-dixxipli jagħmlu xi ħaġa u jipprevedi jgħidilhom x'se jsibu. U saħansitra jipprevedi wkoll x'se jistaqsuhom u jipprevedi kif se jirrisponduhom. Insibuha hawnhekk u nsibuha ftit iktar tard meta jitlob lil żewġ dixxipli oħra jista' jkun li kienu l-istess 2 biex iħejju l-ikla tal-għid. Għaliex? Għaliex? Għaliex dawn iż-żewġ tipi ta' profezija? Għax dan li ġej huwa l-verità tal-ħajja. Dan li ġej tipprevedih huma l-fatti tal-ħajja. Tgħidu li mela xejn, issa naraw bil-mod. Dan li ġej huwa veru huwa minnu. Kien veru, jibqa' veru u għadu veru l-lum. Għalija bħalma kien għad-dixxipli, bħalma kien għal-missirietna, bħalma se jkun għall-uridna. X'inhi din il-verità li jħabbar Ġesu u li tiġri? Xi fisser morru fir-raħal ta' Biswitna li ma nafux fejn hu dan ir-raħal ta' Biswitna. U kif taslu hemm issibu felu marbut li ħadd għadu qatt ma rikeb fuq. X'inhu dan il-felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuq? Hija dik il-parti fil-persuna fija fik. Dik il-parti fina li tajjat li tokrob biex tagħmel il-ġejt. Dik il-parti fina timida, ħafna drabi timida, ħafna drabi ċkejkna li tixtieq tħobb, li tixtieq taqdi, li tixtieq isservi. Dak il-felu fina, għalhekk felu, lanqas ħmar, felu, annimal żgħir fi żmien. Fija, fik, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Illi jokrob fina, li jixtieq fina, li joħroġ minna, imma bħalli kieku marbut. Bħalli kieku marbut mill-ħafna biżgħat li niltaqgħu magħhom fil-ħajja. Il-biża li niġu ġudikati, il-biża li ma niġux aċċettati biex nagħmlu l-ġejt, biex nagħmlu dik il-ftit tajjeb li jinħossu f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Dan hu l-felu. U allura għalhekk bir-raġun ngħidu li din hija profezija, hija verità li tot tal-passat, tot tal-lum u tibqa' tot tal-futur. Dan il-felu marbut fir-raħal ta' Biswitna. Dan il-felu marbut li qiegħed fija f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Li għadu ma rikeb fuq ħadd. Għaliex? Għax daqskemm kien kapaċi jitla fuq dan il-felu Ġesu. Daqskemm kien kapaċi jagħti ħajja lil dan il-felu Ġesu. Lil dan l-ispirtu ta' qadi, lil dan l-ispirtu ta' mħabba li hemm fil-bniedem. Daqskemm kien kapaċi jagħtih il-ħajja Ġesu, ħadd qabel ma kien kapaċi bħalu jew daqsu. Ħolluh u ġibuh. U jekk xi ħadd jistaqsikom għalfejn qegħdin tħolluh? Għalfejn qegħdin tħolluh? Għalfejn tagħmel it-tajjeb? Għax ma tħabbilx moħħok? Għax ma tkunx ħażin? Għax ma taħsibx għal rasek? Għax għandek tagħmel it-tajjeb? Għax għandek tħollu lil dan il-felu? Għax ma tħallix iż-żiemel joħroġ minn ġo fik? Għax ma tħallix il-qawwa tal-annimal selvaġġ, tal-prepotenza, tal-aggressività, tar-rabja toħroġ minnek? Il-mulej għandu bżonnu. Il-mulej għandu bżonnu. Il-mulej ma jgħaddix mingħajru il-felu. Il-mulej ma jgħaddix mingħajr dan l-ispirtu tat-tajjeb, mingħajr dan l-ispirtu tal-imħabba. Dawk li kienu mibgħuta marru u sabu kollox kif kien qalilhom. Kif insibu aħna preċiż. Kif insibu aħna meta nippruvaw inħollu l-felu. Kif isejb kull min jipprova jagħmel xi ftit tat-tajjeb. Ħafna drabi jqumu l-irwiefen kontra. Ħafna drabi nsibu oppożizzjoni. Huma qalulhom għalfejn qegħdin tħolluh il-felu. Huma wieġbu
għax il-mulej jeħtieġu. Interessanti għax hawnhekk l-unika darba li Ġesu lid-dixxiepli jgħidilhom biex jirrispondu, biex jagħtuh it-titlu biex isejħulu bħala il-mulej fil-Vanġelu ta' San Ġwan, fil-Vanġelu ta' San Luqa. L-unika darba. Għaliex interessanti, l-unika darba li Ġesu isejjaħ lilu nnifsu mulej, jiġifieri sit, mulej tfisser sit, sinjur, kienu jgħidu mulej lill-imperatur, l-unika darba hija meta jixtieq iħoll il-felu u jirkeb fuq il-felu. Meta jixtieq iħobb, meta jixtieq jagħti lilu nnifsu, meta jixtieq joħroġ bħala sultan iva imma omli, ġwejjed, sultan tal-paċi, sultan tal-imħabba. Imbagħad ġibu l-felu lil Ġesu u qiegħdu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuq il-mantar. Il-mantar. Insibu fil-ktieb tal-Levitiku ħafna deskrizzjoni dwar il-mantar. Jekk inti tieħu l-mantar bħala ran lil xi ħadd qejs li ma tinżilx ix-xemx mingħajr ma troddulu lura. Għax jista' jkun li dak m'għandux biex jitatta. Jista' jkun li dak se jħoss in-nuqqas tal-mantar. Il-mantar għal ħafna nies kien kollox. Kien lata fuq il-ħwejjeġ imċerċrejn jew imqattejn li kien ikollhom. Allura lihom kien il-permess biex jidħlu jitħaltu mal-oħrajn. Il-permess biex ikunu parti mis-soċjetà. Il-mantar kien mhux biss utli għall-lata biex jitattew bih, imma kienu wkoll jużawh bħala ħorġa biex jġorru fih. Kellu diversi użi. Fil-fatt fil-Vanġelu jekk tiftakru f'kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Mark, meta Ġesu jiltaqa' ma' Bartimew, l-ama ta' Ġeriko, il-Vanġelu jgħidilna tajjar minn fuqu il-mantar. Jiġifieri tajjar minn fuqu kull tip ta' sigurtà, kull tip ta' sigurezza li kellu. Għax il-mantar għal bniedem f'qajjar għal min jittallab huwa kollox. U allura meta il-Vanġelu jgħidilna li poġġew l-imnatar tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuqhom, irid jgħidilna l-Vanġelu li dawn poġġew lilhom infushom fuq il-felu. Taw il-libertà anki lill-istinti pożittivi tagħhom, lix-xewqa li jħobbu, lix-xewqa li jaqdu. Aqduha ma' dik ta' Ġesu. Anzi, Ġesu rikeb saħansitra fuq dawn l-imnatar. Interessanti għax Ġesu anki għalina u dak illi jistedinna biex l-imnatar tagħna, il-persuna tagħna, l-mantar, il-libsa, ifisser il-persuna, l-personalità tagħna. Dak kollu li aħna u dak kollu li għandna. Jistedinna Ġesu biex inpoġġuhom għas-servizz tiegħu u tal-oħrajn. Inpoġġuhom biex nilqdew bihom ħalli nħobbu. U jkompli l-Vanġelu. Huwa għaddej huma firxu l-imnatar tagħhom fit-triq. Hawnhekk il-Vanġelu qiegħed jinnota illi kien hemm mhux biss dawk li firxu l-mantar fuq il-felu biex Ġesu jirkeb fuqu, imma uħud firxu il-mantar tagħhom fit-triq. It-triq fil-Vanġelu ta' San Luqa għandha tifsira partikolari. Jekk ikollna mmorru għall-Atti tal-Apostli, niltaqgħu hemmhekk ukoll mat-triq. Mat-triq, ma ninsewx illi kemm l-Atti u kemm dan il-Vanġelu qegħdin nitkellmu dwaru huma miktubin mill-istess awtur, minn Luqa. It-triq, in-nies li jimxu fit-triq għal San Luqa huma l-Kristjani, l-insara. Fil-fatt hawn ġewwa bħalissa għaddejja laqa tal-komunità neokatekumenali. Mod ieħor ta' kif jissejħu l-neokatekumenali huma tal-mixja, tat-triq. Għaliex? Għax fl-Atti tal-Apostli nsibuha b'mod ċar li dawk li jemmnu f'Ġesu huma dawk li jinsabu f'mixja. Il-fidi tagħna hija mixja. U allura li tpoġġi l-mantar tiegħek fit-triq ifisser
illi inti li jien li kull wieħed u kull waħda minna aħna l-Kristjani nixtiequ nimxu fit-triq, it-triq tal-kelma, it-triq tal-Vanġelu, nimxu wara Ġesu. U allura il-kotra kollha tad-dixxiepli bdiet tfaħħar lil Alla. Għandna l-istess kliem illi nsibu f'kapitlu 2 meta Luqa jirrakkonta d-dera tal-anġli lir-rajja. L-anġli bdew ifaħħru lil Alla jgħidilna sal-Luqa. Din id-darba l-kotra tan-nies bitfaħħar lil Alla bleħenoli għall-leġubijiet kollha li kienu raw bdew jgħidu: imbierek is-sultan li ġej f'isem il-mulej, sliem fis-sema u glorja fl-ola ta' smewiet. Fuq dan diġà tkellemna fil-bidu. Dak li l-anġli ħabbru lir-rajja issa qiegħed iseħħ. Se jilħaq il-milja tiegħu u fejn u meta? Meta Ġesu jagħti lilu nnifsu kollu kemm hu fuq is-salib. Jekk l-anġli fl-għalqa tar-rajja faħru lil Alla u kien hemm kuntest ta' ferħ kbir jgħidilna l-Vanġelu. Ferħ kbir tas-sew. L-istess ferħ li nsibu fil-Vanġelu li qegħdin naqraw, li qegħdin nirriflettu fuq. Minħabba l-fatt li Alla isir bniedem, Alla jiċċekken, Alla jagħti lilu nnifsu, il-kenosi, Alla jitbaxxa. Dak li ġara fl-art ta' Betlem issa qiegħed ikompli jitwettaq, qiegħed jilħaq il-milja tiegħu. U se jilħaq il-quċċata fil-mewt ta' Ġesu fuq is-salib, fl-għotja totali tiegħu, fl-imħabba sħiħa tiegħu għall-bnedmin fuq is-salib. Iġri bħal dejjem xi ħud mill-Fariżej li kienu qalb il-folla qalulu Mallem, ċanfarhom lid-dixxiepli tiegħek. Iżda hu weġibhom ngħidilkom li jekk jisktu huma jgħajjat il-ġebel. Interessanti għax il-Fariżej ma qalulux mulej, imma qalulu Mallem, Mallem. U dan id-dettall se nerġgħu nsibuh għada fil-Vanġelu u fil-ġranet li ġejjin, meta Ġuda lil Ġesu b'differenza mill-bqija tal-Apostli qatt ma jsejjaħlu mulej, qatt ma jsejjaħlu Kirjos mulej, imma jsejjaħlu Rabbi Mallem. Tgħidu li x'differenza hemm bejn Mallem u mulej? Differenza kbira. U naħseb ta' min jistaqsi l-lejla jekk Ġesu għalija hux sempliċiment Mallem jew mulej. Minnu li Mallem? Li Mallem hu dak li għandu talim x'jagħti, għandu valuri x'jgħaddi lill-oħrajn x'jgħallem, għandu istruzzjoni x'jagħmel, għandu l-istudenti tiegħu, id-dixxiepli tiegħu tal-imgħallem jaraw it-tajjeb, jaraw is-sabiħ f'dak li l-imgħallem jgħid u jitalmuh u jiftakruh. Mulej hija differenti. Mulej jista' jkun illi id-dixxiepli l-oħra li kienu inqas intelligenti minn Ġuda, inqas intelligenti mill-Fariżej tal-Vanġelu tal-lum. Jista' jkun illi ma fehmux it-tagħlim kollu ta' Ġesu u fil-fatt naraw kemm il-darba Ġesu jkollu jirrepeti. Jista' jkun illi ma ndunawx bisbuħija tat-tagħlim ta' Ġesu, bil-verità tat-tagħlim ta' Ġesu. Però id-dixxiepli bil-maqlub tal-Fariżej u bil-maqlub ta' Ġuda lil Ġesu isuh dejjem bħala is-Sinjur tagħhom, bħala il-mulej tagħhom, bħala is-sid tagħhom, bħala dak li minnu jiddependu, bħala dak li jħobbhom. Ir-relazzjoni tagħhom miegħu, ir-relazzjoni tad-dixxiepli mal-mulej iwis differenti mir-relazzjoni ta' Ġuda u l-Fariżej mal-imgħallem. L-imgħallem jibqa' l-imgħallem li jgħallmek u tista' tasal f'pont inti li ssir taf daqsu jew iktar minnu. Il-mulej le. Il-mulej hu s-sitt tiegħek, il-mulej hu l-għajn tal-ħajja tiegħek, is-sors tal-enerġija tiegħek, is-sors tal-vitalità tiegħek. Il-mulej u lejjon u l-għajn minn fejn noħroġ jien, minn fejn toħroġ jien. U din id-differenza l-kbira illi kien hemm bejn il-Fariżej u d-dixxiepli.
il-Farizej li l-Ġesu jsejħulu Mallem, Rabbi, waqt li d-disċipli jsejħulu Mulej. U allura bir-raġun Ġesu jgħidilhom lill-Farizej jekk jieqfu huma jibda jgħajjat il-ġebel. Għalli ma raġuni. Ġesu qiegħed jgħidilhom lill-Farizej fi kliem ieħor li huma ma fehmu xejn. Li huma fehmu t-tagħlim tiegħu imma ma fehmux minnu. Li huma kienu jqisuh bħala xi ħadd taref, xi ħadd intelligenti, imma ma aċċettaw qatt li hu l-mibgħut ta' Alla, li hu l-Messija, li hu l-ħellies tas-sew. U meta jgħidilhom jibda jgħajjat il-ġebel, Ġesu jrid jgħid żewġ affarijiet. Ġesu jrid jitkellem mill-verità oġġettiva tal-fatt li hu Mulej. U dan jarfuh mhux biss id-disċipli tiegħu, imma jarfu kulħadd il-ħolqien kollu jaraf li Ġesu il-Mulej. Imma jrid jgħidilhom ukoll lill-Farizej li l-qalb tagħhom ijar mill-ġebel. Il-qalb tagħhom jibsa aktar mill-ġebel. Għax jekk jieqfu huma jibda jgħajjat il-ġebel. Jekk jieqfu d-disċipli saħansitra jibda jgħajjat il-ħolqien. Isejjaħ lil Ġesu bħala l-Mulej. Il-Mulej li ġej bħala sultan tal-paċi, sultan tal-umiltà biex jagħtina lilu nnifsu. Il-Mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fakkarkom li il-lezzjoni li jmiss tkun nhar il-Ħadd, Ħadd ilejt, fis-7 ta' filgħaxija.
Lejla tajba l-kulħadd. Is-Sultan tal-Paċi illi jidħol bħala Sultan tagħna l-koll f'Ġerusalemm, ejjew nibdew din il-mixja tal-ġimgħa imqazza, mixja li twassalna għall-akbar festa tal-Knisja lejt il-kbir tal-Qawmin tal-Mulej. Kif semma l-isqof tagħna Anton Tewma, propju l-lektju li jmiss tkun nhar il-Ħadd, ħadd ilgħid fis-7 ta' filgħaxija minn din il-Knisja u nħeġġukom issegwu l-avviżi illi inwasslu sabiex inkomplu wkoll bil-mixja tal-lektju divina matul iż-żmien qaddiż tal-Għid. Intant infakru wkoll li l-isqof se jkun qed imexxi ċ-ċelebrazzjonijiet prinċipali tal-liturġija ta' Tridu Qaddis tal-Għid bħalissa fuq l-iscreens tagħkom tistgħu taraw ukoll id-diversi appuntamenti bil-ħinijiet l-istess poster jinsab ukoll fuq il-paġna ta' Facebook. Aħna ma tfaddilna xejn minn naħa tagħna li waqt nixtiequlkom il-kumplament tas-sera tat-tajba, nixtiequlkom ukoll mixja qaddisa ta' din il-ġimgħa ejjew ngħixu kull mument fil-profondità kollha tiegħu sabiex tassew nkunu nistgħu niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-lejl tajjeb.